Feluq il-kampanja Saving Our Blue Summer Edition ġew imħabbra d-dettalji brabta ma' proġett pilota li se jara l-projbizzjoni ta' tipjib fuq żewġ bajjiet ewlenin għajra l-żoni apposta. Dan il-proġett pilota se jkun qed jibda mill-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla, it-tipjib fil-bajja tal-Mixquqa Golden Bay f'Malta u fil-bajja tar-Ramla l-Ħamra f'Għawdex. F'dawn il-bajjiet se jkun hemm żoni żgħar immarkati fejn se jkun hemm mextrejs li jkunu qed jitnatfu kontinwament. Aktar dwar il-ħsieb wara dan il-proġett pilota spjegat il-Ministru għall-Ambjent, Enerġija u l-Indafa Pubblika Miriam Dalli. Għażilna għajn tuffiħa f'Malta u r-Ramla l-Ħamra f'Għawdex għaliex dawn huma bajjiet li huma parti minn Natura 2000, huma bajjiet li għandhom il-Blue Flag, huma bajjiet li huma mfittxijin sew fis-sajf u anki fix-xitwa. U rridu nutilizzaw ukoll ix-xhur tax-xitwa ħalli naċċertaw ruħna mbagħad li fis-sajf dawn iż-żewġ bajjiet ikunu ta' eżempju ta' kif ma jsirx tipjib fihom ħlief għal żona żgħira li tkun immarkata apposta ħalli naraw li nkunu qegħdin nieħdu ħsieb l-ambjent marittimu u anki ta' dawn il-bajjiet fil-waqt li nkunu qegħdin nieħdu ħsieb saħħitna. Il-pjan tagħna huwa li wara li jsir dan il-proġett pilota naraw kif dan il-proġett inkomplu nifirxuh ma' aktar bajjiet madwar il-pajjiż. Dan qed isir fid-dawl il-loqom tas-sigaretti l-lighters u l-iskart tat-tabak huma fost l-aktar skart miġbura minn fuq il-bajjiet li jeddu kemm l-annimali tal-baħar kif ukoll l-isbuħija tal-ambjent naturali ta' Malta. Il-Ministru għas-Saħħa ġew qed jena bela nota kif bekk dan il-proġett qed jilħaq żewġ miri f'daqqa. Jiena kuntent u gburi b'dil-kooperazzjoni interministerjali dan huwa proġett pilota li jilħaq żewġ miri importanti. L-ewwel nett li nippreservaw is-saħħa tal-individwu permezz ta' inqas tipjib. U fl-istess ħin qegħdin nkunu nindukraw l-ambjent tagħna. Intant intqal kif dan il-proġett se jkun ikkumplementat b'infurzar permezz ta' kollaborazzjoni bejn l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, id-Dipartiment tas-Saħħa, l-Awtorità Maltija t-Turiżmu, il-Liesa u l-Korp tal-Pulizija ta' Malta. Dawk li jiksru l-liġi se jaħlu multa ta' €150.